il-ħaġa li nkun self-employed qatt ma kienet fuq ir-radar tiegħi. Però mbagħad wasal f'punt li meta ġejt lura Malta li kellu ħafna affarijiet qed jinbidlu u qatt mela ħanu deċiżjoni di xi ħaġa ħa nagħmilha li ħansegwi x-xewqa li għandi u ħanipprova. L-affarijiet ta' kuljum l-iktar li jispirawnina dak li għamilna minn aħna, l-identità tagħna. Meta għexx barra u n-nies jistaqsuni x'inhi Malta biex titkellmu x'tagħmlu, tibda inti stess mingħajr ma trid tapprezza dak li għandek u tibda tħoss in-nuqqas ta' affarijiet li ta' kuljum, pereżempju ġiet għall-ħobs bħalissa, barra ma tismagħhomx dawn l-affarijiet. Il-patterns tal-madum Malti l-antik tas-siment. L-ewwel bdejt impinġihom fid-drawings tiegħi u issa qed ukoll impinġihom b'mod diġitali nagħmilhom fuq affarijiet ta' kuljum li kulħadd jista' jieħu pjaċir bihom. Inti kollok ħafna perseveranza, titemmen f'dak li tagħmel u dak li tagħmel tagħmlu sew. Ħaġa pożittiva li bdejt nara dal-aħħar qisu sentejn tlieta. Hemm nies li huma iżgħar bħala eta li jridu jissapportjaw artisti u xogħol magħmul Malta, ġifieri dik l-idea li għax ta' barra tajjeb u ta' Malta le. Ngrazza l-bambin ftit ftit qed tinbidel. Għalija l-Ewropa hija mezz kif bil-mod artistiku tiegħi nista' nwassal il-kuluri tagħna, l-identità tagħna, il-kultura tagħna, il-wirt tagħna lill-ċittadini Ewropej u mhux biss.